L-iżvilupp ekonomiku u s-suċċess li kiseb pajjiżna f'dawn l-aħħar snin iriduh ikompli jservi ta' ġid għal familji Maltin u Għawċin. Saħaq dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt żjara f'wieħed mill-istabbilimenti ta' Panina f'Santa Venera, fil-kuntest li mill-ewwel ta' Awwissu se jiġu implementati l-ewwel 12 miżura tal-Malta Labour Migration Policy. Akkumpanjat mill-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri, il-Prim Ministru Robert Abela ltaqgħu tkellem mas-sit u l-ħaddiema ta' Panina. Mill-bidu tal-ewwel stabiliment fil-Fgura dan in-negozju espanda u preżentament qiegħed f'5 lokalitajiet madwar il-pajjiż u l-għan huwa li s-sena d-dieħla dan in-negozju jinfirex fi 8 lokalitajiet. Il-Prim Ministru sema l-istorja tas-sit Malti li beda mix-xejn u llum itikabbar in-negozju tiegħu billi ħaddem bosta ħaddiema Maltin u anke wħud oħrajn barranin skont il-ħtieġa. U għaċċenna li bil-Malta Labour Migration Policy dawk li ħadmu n-nies li huma ta' rieda tajba li huma fil-maġġor parti assoluta tagħhom se jsibu spalla mill-Gvern. Dr. Abela elenka żewġ miżuri ewlenin jiġifieri li min ikeċċi l-ħaddiema l-ebda raġuni mhux se jitħalla jġibu oħrajn ġodda mill-pajjiżi terzi għall-istess pożizzjoni u se jiġi rdoppjat il-prezz għall-ingaġġ ta' ħaddiema barranin ġodda. Il-Prim Ministru temm jgħid li din il-policy hi waħda ambizzjuża ħafna, iżda l-Gvern huwa kommess li jasal biex ikompli jħaddan il-prinċipju ta' Maltin l-ewwel.